Arjam il-kamra. Arjam il-kamra. Uffa, ma compliment man. Nitkellem minn taħt l-ilżiem ma nżomm xej fuq li fix-xummiem fuq il-banner tal-Labor qisu t-tappit tal-għaddin il-primja fil-kejn tal-ħallelin bi bżobda laqwa żmien fil-politika ma nifhimx issaqsux kulurjien il-ġilda titkellem għalija u li tidu taraw aktar font minn fini aktar dettal mill-li tara namel ftit ġit u aktar ħsara biznizu riżultat ta' meta taġixxi malaju taħsibhom wara ħaġa oħra li drajna tara One Piece trembel ħdejja duħan fil-gallerija il-ġirien iselmulna dak ħaddieħor mill-ħajja inħares lejja m'hemmx ħaddieħor għalija tħares lura taf li fucking gidba issa la qegħdin hawn nibqgħu sakemm tispiċċa la finale Arjam il-kamra 8 Yeah Stay tuned Affarijiet oħra Yeah Peace Polizija wara l-bib jibżom Fatti poli Trabbini il-ħirqom Għani ġira għara tibda birqom Bil-mod Faqala u ras Fatti għaj barbalin Għan jirreqedi għara ġura fuq Għala sassi xeħ Barkola d-durs Nifraħ il-paroli Għabba l-istax Loroċ maħħa kolli ċabċa Għabba bil-mod Tibqa bella meta jawġek